Protesta fil-Belt Valletta, il-kap tal-Partit Nazzjonalista itenni is-sejħa għar-riżenja tal-Ministru Clint Camilleri. Il-Gvern Awstraljan għadda uffiċjalment mill-Parlament il-projbizzjoni ta' l-użu tal-medja soċjali għal dawk taħt is-16-il sena u twissijiet biex inkunu ippreparati għal ċikluni arar u mewġiet tasħana dan is-sajf. Inselmilkom dan huwa ġewwaxa bulettin ta' aħbarijiet miġbura mir-riżorsi ta' l-SBS. Waqt protesta fil-Belt Valletta il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kritika bil-qawwa lill-Gvern Laburista u sejjaħ għal bidla radikali fil-pajjiż. Fakkar li wara l-aħħar protesta irriżenja l-eks ministru Clayton Bartolo iżda insista li il-Ministru għal għawdex Clint Camilleri għandu jagħmel l-istess wara li bħalu kiser il-kodiċi ta' l-etika. Dr. Grech irrimarka li il-poplu qed jipprotesta għax ma jridx aktar abbuż minn gvern li se jaħlu korrott u nieqes minn prinċipji. Irrefera għas-sentenza li ingħatat mill-Qorti tal-Appell li qal tat raġun lill-Partit Nazzjonalista u żied li hija konferma li l-gvern ilu jaħdem kontra l-interess tal-poplu. Qal li l-Qorti tal-Appell iddeċidiet li l-Avukat tal-Istat għandu id-dritt li jibda il-proċeduri biex jirkupra fondi pubbliċi u fisser is-sentenza bħala rebħa għal Maltin u l-Awċin. Dal-għodu stess il-Qorti tal-Appell tatna raġun u reġa reba il-poplu Malti u Awċi. Għaliex? Għaliex il-klikka illi Robert Abela bħala perċimes jibqa jażel kontinwament dal-għodu tilfet il-protezzjoni li ħasbet illi kella u l-Qorti tal-Appell qalet li l-Avukat tal-Istat għandu id-dritt illi jiftaħ il-kawża biex jirkupra il-flus tal-poplu mingħajr ma jitlob jew jistenna id-direzzjoni ta' ħadd. Il-Gvern ta' Anthony Albanese għadda uffiċjalment mill-Parlament il-projbizzjoni ta' l-użu tal-medja soċjali għal dawk taħt is-16-il sena, liġi li mistennija tkun effettiva f'sena oħra. Ali ħalkek li ibnu ta' 17-il sena neħħaħajtu bideħ fis-sena 2009 wara bullying fuq il-medja soċjali jgħid li huwa kuntent bdell-aħbar u faħħar iż-żewġ naħat tal-politika. I'm proud to be Australian today, and all the government and the politicians from both sides to unite on such a front. I think, you know, even that could be a first for a long time. We should be just all applauding each other and acknowledging that we're tackling in a situation that's just destroying so many lives, and especially our young children. Intant il-Premier ta' New South Wales, Peter Malinauskas, jgħid li hemm li l-leġiżlazzjoni li tibbanja l-itfal taħt is-16-il sena milli jużaw ċerti platforms tal-medja soċjali kienet infassla bil-għaqal. Peter Malinauskas kien wieħed minn ta' quddiem li insista u ħadem favur ir-riformi. Qal il-Channel 9 li il-ġenituri fl-Awstralja qegħdin jilqgħu bil-ferħ dawn ir-riformi waqt li l-Awstralja qiegħda tiġi mfaħħra minn pajjiżi oħra bħala fuq quddiem dwar ir-riformi tal-medja soċjali. No one suggests for a second that by putting in place an age limit on social media it fixes every online problem. It doesn't. It's just about giving parents the tools that they need to make sure they graduate kids into online spaces in an appropriate way that reflects their own maturity. Il-gvern wissal in-nies fl-Awstralja biex ikunu ippreparati għal ċikluni arar u mewġiet tasħana dan is-sajf waqt li partijiet kbar tal-Awstralja mistennija ikunu fil-periklu tan-nar. Il-Kunsill ta' l-Awtoritajiet ta' Servizzi tan-Nar u Emerġenza fl-Awstralja ħareġ id-bassir tiegħu għal l-istaġun ta' dan is-sajf. So right now, nationally, we are better prepared than we have ever been. We are connected, we are coordinated, we are working very closely with states and territories who have primary responsibility, but we are also working very closely with the private sector so that they can contribute to any impacts, in particular like supply chains.
Il-kap eżekuttiv ta' Vitals u Steward Healthcare għal Malta Armen Ernst jinsab arrestat fl-Istati Uniti b'rabta ma' akkużi ta' frodi u korruzzjoni. Dan sar magħruf fil-qorti il-ħamis filgħodu wara li Ernst kellu jidher quddiema iffaċċjat b'akkużi ta' ħasil ta' flus b'rabta mal-konċezzjoni ta' tliet sbtarijiet Maltin. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni immexxija mill-avukat Francesco Refolo informat lill-qorti li f'dan l-istadju x'aktarx ser jitolbu lil Ernst li jkun estradit lejn Malta biex jaffaċċja l-akkużi. Il-President Emeritu George Vella flimkien mal-fundatur u chairperson ta' l-Allied Foundation Nikki Camilleri kienu onorati bid-degree honoris causa ta' xogħol li wettqu. Jagħtina aktar dettalji il-korrispondent tagħna f'Malta Leonard Kallus. Il-ċeremonja saret fil-Bażilika tal-Madonna ta' Porto Salvo u San Domingo fil-Belt Valletta. Matul il-ċeremonja kien spiegat id-dedikazzjoni u l-impatt li dawn ħallew fis-soċjetà Maltija u l-kontribut sinifikanti fl-osma u rispettivi tagħhom. Fid-diskors tiegħu, Nikki Camilleri qal li r-riċerka tal-fondazzjoni fil-qasam mediku u sport qed twassal għal terapiji, trattamenti u dijanjużi fil-qasam tal-kanċer u dan waqt li jiżdiedu u jinġabru fondi għar-riċerka f'dan il-qasam. Tenna dwar iħtieġa li qatt ma nifqu nemnu li xi jum jew ieħor ngħixu f'dinja mingħajr il-marda tal-kanċer. Il-President Emeritu George Vella qal li l-ewwel imħabba tiegħu tibqa' il-mediċina iżda l-politika fetħitlu il-bibin li wasluh biex jimraħ barra minn xtutna. Isostni li l-kilba għal aktar riżorsi, rikkezzi, saħħa ekonomika u politika qed tixħet lid-dinja kif nafuha llum f'aktar inkwiet.